L-Slapped Cheek Syndrome kienet is-suġġett ta' diskussjoni fost l-għalliema u ġenituri tal-istudenti f'dawn l-aħħar ġimgħat. Dan hekk kif dil-kundizzjoni ħakmet lil ħafna mit-tfal fl-iskejjel fejn fost sintomi oħra tfal jinħakmu minn raxx, speċjalment fuq wiċċhom li juri ħmura daqs li kieku għalaw daqqa ta' ħarta fuq il-ħaddejn. Iżda l-kemm din m'għandix riperkussjoni gravi fuq it-tfal jista' jkollha konsegwenzi akbar fuq nisa illi jkunu qed jistennew tarbija. Fuq il-Facebook tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li filwaqt li jinsab inkwetat dwar l-Slapped Cheek Syndrome fl-iskejjel ħa parir ta' espert mediku fil-qasam tal-ġinekoloġija u deċiż li għalliema tqal ma jkunux esposti għar-riskju għax jistgħu jkorru. Kompla jgħid li kien għalhekk li bħala Ministru għall-Edukazzjoni ħa deċiżjoni li għalliema tqal jistgħu jieħdu kwarantinlif mill-iskejjel sabiex ikunu protetti. Il-virus tal-Slapped Cheek jista' jaffettwa lit-tarbija li tkun għadha ma twildietx u saħansitra għalkemm huwa rari ħafna jista' anke iwassal għal korriment. Il-Ministru Evarist Bartolo ħabbar li ser jagħti quarantine leave li permezz tiegħu għalli ma tqal ikollhom iċ-ċans jibqgħu fi djarhom biex ma jkunx hemm riskju ta' komplikazzjonijiet fit-tqala. Anke l-Union tal-Għalliema kienet kitbet lill-Ministru Bartolo fejn talbet biex l-assentejiżmu tal-għalliema jiġi kkonsidrat bħala kwarantina u mhux bħala sick leave normali minħabba n-numru ta' każijiet ta' Slapped Cheek fl-iskejjel. L-Slapped Cheek Syndrome normalment taffettwa tfal ta' bejn il-5 u 13-il sena. Ħafna mit-tfal ma jkollhomx bżonn trattament hekk kif din hija kundizzjoni ħafifa li tgħaddi wara ftit tal-jiem huwa diffiċli biex wieħed jieħu prevenzjoni ta' din il-kondizzjoni hekk kif bosta huma dawk li jxerrdu dan il-virus qabel biss jibdew bagħtu mis-sintomi. Intant persuni li tkun qabdithom din il-kundizzjoni jiżviluppaw immunità l ħajjithom kollha u ma jerġgħux jibagħtu minn din l-istess kundizzjoni.